Il-kap nazzjonalista Adrian Delija qal li m'għandux rendikont ta' kemm il-persuna rriżenjat mill-Partit Nazzjonalista fl-aħħar sentejn. F'Settembru 2018 Adrian Delija ġie elett mit-Tesserati Nazzjonalisti bħala kap nazzjonalista. Il-ħatra tiegħu ġabet firda u qasma kbira fil-Partit Nazzjonalista. Bil-fazzjoni tal-ex kap Simon Busuttil ma temminx li Delija għandu jkun kap nazzjonalista minħabba l-karattru tiegħu u l-allegazzjonijiet serji li hemm fil-konfront tiegħu, fosthom li daħħal flus f'kont bankarju f'Jersey ġej mill-prostituzzjoni. Dan wassal sabiex numru kbir ta' partitari nazzjonalisti jirriżenjaw mill-partit wara snin twal ta' servizz. Delija, għandek rendikont ta' kemm ir-reżenja sofra l-Partit Nazzjonalista taħt it-tmexxija tiegħek, inti l-iktar kap li lek tmexxi l-Partit Nazzjonalista li f'sentej affaċċjajt reżenji. Le, m'għandix. F'Mejju li għadda Adrian Delija wassal lill-Partit Nazzjonalista l-ikbar telf elettorali u apparti l-ġlid kbir li nħoloq numru kbir ta' persuni rriżenjaw mill-partit. Fost dawn il-persuni li rriżenjaw taħt it-tmexxija ta' Delija hemm David Stellini li rriżenja minn deputat nazzjonalista. Mark Anthony Sammut irreżenja mill-kariga ta' President tal-Eżekuttiv. Fostat ta' tesserati li wkoll telqu lill-Partit Nazzjonalista minħabba tmexxija ta' Delija hemm Charlotte Kassar, Norman Vella, Hermin Farrugia u Marion Paċeaxa. Irreżenjaw ukoll żewġ teżoriera nazzjonalisti, David Camilleri u bl-iktar riżenja friska tkun ta' Antoine Zammit. Kien hemm sensiela ta' riżenji wkoll fil-midja nazzjonalista, fosthom John Zammit li rreżenja taħt Adrian Delija minn editur politiku wara snin twal ta' ħidma u Pierre Portel li rreżenja minn kap eżekuttiv tal-midja nazzjonalista. Quddiem din il-lista twila ta' persuni li rriżenjaw minħabba Adrian Delija jew l-istat li nsab fih il-partit, Delija der mhux konxju b'dawn ir-reżenji. Mistoqsi darba darbtejn baqa' jgħid li ma jafx min irreżenja mill-partit. Le m'għandix rendikont ta' kemm irreżenjaw fil-Partit Nazzjonalista. Lil Adrian Delija saqsejnieh dwar dikjarazzjonijiet li għamel it-tlieta filgħodu Pierre Portelli li akkużah b'ipokresija u li m'hemmx rieda fil-partit biex isir rilevanti. Xogħod daqs il-fraw li Delija qal biss li jrid jattira n-nies lejn il-partit. Irridu nattiraw il-kulħadd. Dikjarazzjoni li tqajjem dubji kbar għax Delija li ma jafx kemm irreżenjaw nies mill-Partit Nazzjonalista żgur li ma jistax jittieħed bis-serjetà meta jgħid li se jattira nies ġodda lejn il-Partit Nazzjonalista. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.